Sam il-qedem il-bniedem raki famel biex sab fejn jista jistken. F'Malta għandna xhieda ta' dan fardalam fejn hemm l-ewwel evidenza ta' umani madwar 7400 sena ilu. Aktar il-qudiem imbagħad bejn 3600 sena qabel Kristu u 2500 qabel Kristu bdew nibnew it-tempji megalitiċi f'Malta. Fl-istess perjodu instabu f'dalijiet fi Zurich tabib tal-injam li jmur lura għat 3063 sena qabel Kristu. Fil-piramidi, eżettament fil-piramida ta' Giza, hemm tliet bibien li jduru, swivel doors. Dawn jiżnu l-fuq minn 20 tunnellata il-wieħed. Il-bib tal-ġebel tantu bilanċja tajjeb li bejt waħda tista' tiftħu. U meta jkun magħluq, tant jalaq tajjeb li qasbi skont tinduna li hemm bib. Matul iż-żminijiet palma tistgħu taraw saru żviluppi sħaħ fejn jitlu l-bibien. Insemmu lir-re Salamun li kien għamel bibien enormi għat-tempju tiegħu li kienu magħmulin mill-injam taż-żebbuċ u d-deb. Ir-Rumani kienu żviluppaw bibien li jintwew anke fil-fdalijiet ta' Pompej hemm xhieda ta' dan. Fil-Greċċa kienu wkoll żviluppaw l-ewwel sistema ta' bib awtomatiku. Fiċ-Ċina l-imperatur Yang Guso kienu nstallawlu l-ewwel sistema ta' bib li jinfetaħ speċi ta' bis-sensor meta tkun se tgħaddi. L-iżviluppi baqgħu mixin. Bħal fil-Ġermanja ivvintaw il-bibien li jduru. U aktar ma nerz u lejn iż-żminijiet tal-lum, l-iżviluppi li saru kienu b'materjali differenti, fejn bdejna nużaw materjali li huma magħmula mill-bniedem, bħal plastik u l-fiberglass, li tant żviluppaw permezz tal-mass production tas-sebgħinijiet li l-aperturi magħmula mill-polimer qabżu lil dawk magħmula minn tipi ta' metall. Sakemm illum il-ġurnata wasalna għall-PVC.